Il-Gvern permezz tal-Ministeru l-Ekonomija u l-Industrija ħabbar li se jsir proġett ta' riġenerazzjoni fiż-żona industrijali ta' Ħalluqa dan b'investiment ta' 5 miljuni u 500,000 euro. Parti mill-investiment li ħabbar il-Gvern fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju tas-sena l-oħra. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li f'din iż-żona fuq medda ta' aktar minn 92,000 metru kwadru ta' art se jsiru żewġ proġetti. Fl-ewwel proġett li mistenni jkun lest f'6 xhur se jsiru servizzi li hemm bżonn f'binjiet li jilqu kumpaniji barranin u lokali li jinvestu f'pajjiżna. Hawnhekk se jsiru aktar minn kilometru ta' toroq bl-asfalt. Se jitpoġġew ukoll bjar biex l-ilma tax-xita jinżamm għas-siġar eżistenti u dawk li se jitħawlu. F'dan il-proġett mhux se tintmess l-ebda siġra li hemm bħalissa f'din iż-żona. Dan huwa l-messaġġ li rridu nagħtu li m'hemmx għalfejn inti tinvesti fl-industrija jfisser li tmur kontra l-ambjent iżda li jmorru it-tnejn 8 feet ma' xulxin. U allura tisma' mbagħad tieħu kuraġġ u tieħu pjaċir li tur ma' daw il-ħwien u tgħidulek minkejja l-pandemija sibna l-Gvern li kien ta' sapport għalina, fittixna wkoll għajnuna u sibnija u talli jekk komplejna nkabru. Il-kap eżekuttiv ta' Indis Malta qal li x-xogħol se jsir f'erba' fażijiet biex inaqqas kemm jista' jkun l-inkonvenjent. Qed insaħħu ħafna l-infrastruttura tas-substations tal-elettriku għax bla ma trid id-domanda qed iżżid għax l-enerġija qed tkun aktar effiċjenti. Min-naħa l-oħra qed naraw ukoll li mhux ħanibqgħu nibnu b'mod tradizzjonali fis-sens minħabba energy saving measures. Permezz ta' dan il-proġett aktar minn 100 negozju li operaw minn din iż-żona se jibbenefikaw minn ambjent aħjar wara nuqqas ta' 4 deċenji. Intant fix-xhur li ġejjin mistennija jibdew aktar proġetti fit-toroq madwar iż-żoni industrijali ta' pajjiżna fosthom dawk ta' Ħalfar, Bulebel, il-Marsa, Kordin u San Ġwan.